Il-membri tal-cabin crew tal-Air Malta waqfu azzjoni industrijali li kienu għaddejjin biha fl-aħħar jiem. L-union li tirrappreżenta lil ħaddiema kienet ordnatilhom ma jbigħu xikel fuq l-ajruplan. Dan wara li l-linja tal-ajru bdiet toffri lil membri tal-ekwipaġġ ħobża u nofs litru ilma. L-istess bħalma qed toffri lil passiġġieri li jsifru economy wara deċiżjoni li tifranka lil kumpanija 4 miljuni fis-sena. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis ħabbar id-deċiżjoni tal-cabin crew meta kien qed jippresjedi sezzjoni ta' informazzjoni dwar il-politika nazzjonali għat-turiżmu. Jirriżulta li l-cabin crew iddeċida li jwaqqaf dawn azzjonijiet wara laqgħa li saret il-ħamis u li fiha 60% tal-ħaddiema ivvotaw favur din id-deċiżjoni. Il-Ministru faħħar id-deċiżjoni tal-cabin crew u qal li l-passi li qed tieħu l-linja tal-ajru huma l-ġid tal-ekonomija Maltija u biex il-linja tal-ajru tibqa' relevanti. Waqt li tkellem fuq l-abbozz dwar il-politika nazzjonali tat-turiżmu li se twassal sal-2020, il-Ministru fakkar li tkabbir fis-settur turistiku ma jitkejjilx biss bin-numri. Jeħtieġ jiġu esplorati swieq ġodda u eżaminati l-kompetituri diretti ta' pajjiżna. Jeħtieġ li pajjiżna jibqa' joffri prodotti ġodda biex it-turist jibqa' jiġi ppreżentat pakkett attrajenti. Hemm bżonn ukoll in-nofsinhar ta' pajjiżna ma jibqax biss għal dawk li jżuruh għal jum wieħed jew inkella ftit sigħat. Jeħtieġ ukoll li tiġi eliminata diskrepanza bejn l-ammont ta' turisti fis-sajf u dak fix-xitwa. Dan minbarra ħtieġa li jitjiebu l-ħiliet ta' dawk li jaħdmu fis-settur turistiku. Leslie Vella mill-Awtorità Maltija Turiżmu spjega li t-turiżmu f'Malta qed jevolvi b'mod li qed nattiraw turisti iżgħar fl-età. Filwaqt li grazzi għas-swieq tradizzjonali qed jiġu Malta turisti li kull ma jmur qed jikbru fl-età, realtajiet li jridu jiġu indirizzati. Il-konsultazzjoni pubblika mistennija tintemm f'nofs frar li ġej. Id-dokument u l-proposti se jkunu aċċessibbli fuq is-sit www.tourism.gov.mt.